Dejjem kont inħossni ċittadin tat-tieni klassi. Kont imweġġa meta għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili għaliex il-partit li jiena kont nemmen fih astjena. Dan kien is-sentiment li bih tkellem David Bajjada f'intervista esklusiva fil-programm il-ġimgħa fi PJAZZA. Bajjada li qalli se jiżżewweġ lill-partner tiegħu Jason iktar tard din is-sena qalli minn dejjem kien iħossu inqas minn ħadd ieħor, ċittadin tat-tieni klassi, li l-partit li tant kien jemmen fih għażel ma jikkummentax dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili bejn persuni gay. Dan il-gvern tagħna id-drittijiet mhux id-drittijiet ċivili biss u grazzi għall-Ministru Helena Dalli li jirsissit ħafna li mhux id-drittijiet ċivili biss però llum il-ġurnata l-LGBTIQ qegħdin minn ta' quddiem dak mhux number one għadna number one bil-libertajiet li kollha li għandna transgender, etc. Bajjada qal li fi żmien fejn kien parti mill-Partit Nazzjonalista it-twemmin konservattiv tal-maġġoranza kienet tweġġaw għaliex fl-aħħar mill-aħħar kulħadd huwa l-istess. Fatt illum tara ġuventur tfajliet li jħossuhom komdi bis-sesswalità tagħhom. Bis-sesswalità tagħhom u anke forsi il-fatt li għaddew daw il-liġijiet anke il-ġenituri meta jiġu biex jgħidu l-ġenituri tagħhom iħossuhom forsi iktar komdi għaliex il-ġenituri llum il-ġurnata hemm il-liġijiet qed jipproteġu t-tfal tagħhom, allura ovvjament iħossuhom. It's less of a burden, I mean, alright, forsi dak ix-xokka ta' nies li forsi iħossuhom daqsxejn skomdi, però għall-inqas qed wetti titriq. It's made life easier. Fil-programm kienet diskussa wkoll proposta ġdida tal-Partit Laburista li se tħares id-drittijiet tad-DJs. Hawnhekk tkellem Joven Grek, Tenixja. Qal li dik biex DJ jkollu l-istess drittijiet ta' kull mużiċist ieħor kienet kruċjata li kien ilu jiġġieled għaliha. Kruċjata li prattikament iġilet waħdu minħabba tabu li jassoċja id-DJs mal-beħ ta' droga. Din it-tabu qed toħloq diffikultajiet, pereżempju bħal Beer Festival, ftit ta' snin ilu kien hemm il-persuna li kienet involuta li tibbukja l-acts li jdoqqu u jgħidlek ċar daqs il-kristall. Nixtieq nibbukja l-Tenixja, hemmhekk nibbukja DJ, ħansib ħafna ostakli fil-permess. Allura tjaqta' qalb. Iżda issa l-appell tiegħu tal-kollegi tiegħu u d-DJs li għadhom jibdew instemet mill-Prim Ministru. Ħabar tajba ħafna li fl-aħħar dan il-każ instema'. Ovvjament, illi nitkellem fuq żmien u jħobb ifimni, l-għak qed jipprometti naf li ħajżomm il-promise tiegħu.